mux se naċċettaw l-negozji Maltin jisiru scapegoats għal avvanzi politiċi. Dan għalitu l-kamra ta' negozji zaru medji fistqarrija fejn innutaw b'dizappunt kbir kif l-MP laburista Elix Aġus Sariba għaz li attakka l-negozji Maltin. Dan meta bi klimu farfar minn responsabilta' tal-gvern fejn titħol il-krizi tal oli tal-ħajja. Il-kamra ta', il ta negozji zar għalet li dan u għattak mux ġustifikat imqan għal minn strategija negativa biex tinkiseb vizibilta' bħala parti mill-kampanja elettorali għall mps L-istarijiet fakkar li Malta għanda strutturi fejn wieħed jitratta tħassib relatat ma' kwistjonijiet ta' kompetizzjoni, xi ħaġa l-Kamra tal-SMS ta' spiss tuża biex tindirizza l-abbuż. Iżda ġu saliba għażel li ma jatix każ ta' dan u dar fuq l il-Kummissjoni Ewropea biex tintervjeni u sa' sitra tal-aba biex tinvestiga n-negozji Maltin u l-importaturi. Sfortunatament, mhix l ewwel darba li l-Kamra tal-SMIs innutat attitudini negattiva lejn in negozji minna ħata Elixa ġus saliba. Infatti mill mps kollha li qegħdin fil-Parlament Ewropew u l-uniku wieħed li qatt ma fittex li jimpenja ruħu f'xi I konsulta jew jinvolvi l kamra tal-SMS b'xi mod kif huwa dmir li jagħmel sabiex jirrappreżenta l-soċjetà kollha. Il-Kamra tal semmis saħet li hija sorpriża ħafna b'dan l attak fuq l-imprenditori li ta' kuljum idawru r-rota ekonomika. Dan peress li għaġu saliba ġej il partit li timbra l dawk li għajdu kontra Malta fi Brussell bħala traditori. L-MP Laburista ġie deskritt bħala ipokrita, għaliex ħa pozizjoni li tmur kontra l-prinċipji tiegħu stess.